Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ġużi Gawċi. Ejja wħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Llum il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-konsagrazzjoni taż-żewġ Bażilċi ta' Ruma, il-Vatikan, li hija Knisja mibnija fuq il-qabar ta' Pietru, u il-Knisja ta' San Paolo for Lemure, hija l-Knisja Bażilika, hemm ukoll il-Benedettini f'dejn il-Knisja li hija mibnija fuq il-qabar tal-Apostlu missierna San Paolo. U sa minn dejjem hekk raw dawn iż-żewġ knejjes, dawn din il-festa bħala festa ta' unità bejn l-insara. Jew għalhekk nitolbu biex aħna wkoll immexxija mis-suċċessuri ta' Pietru u Pawlu fid-djoċesi tagħna hekk inkomplu nimxu fil-mixja tagħna wara Kristu. Propju il-ħadd li ġej niċċelebraw il-festa ta' Kristu Sultan. Inħeġġiġkom minn issa biex ilkoll nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni bħala poplu biex tkun xhieda turija li aħna rridu nġeddu il-mixja tagħna wara Kristu. Nitolbu. Ħares mulej il-Knisja tiegħek bil-għajnuna tal-Apostli, kif hi bil-ħidma tagħhom bdiet taraf lilek, hekk ukoll bit-talb tagħhom titqawwa dejjem fil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara 3 xhur tlaqna fuq ġifen li kien għadda x-xitwa fil-Gżira ta' Malta. Kien ġifen tal-Ixandra biex bija ta' Dioskuri fil-Prua. Inżilna Sirakuża fejn għadna 3 ijiem. Minn hemm għaddejna mix-xatt ix-xatt u wassalna Reġġju. Il-jum ta' wara qam rieħ minn nofsinhar u l-għada wasalna Puteoli. Hemm sibna xi jaħwa li stednuna noqogħdu 7 ijiem magħhom u hekk wasalna Ruma. L-aħwa ta' din il-belt li semgħu bina ġew sal-forum ta' Appju u sa 3 dvreren biex jilqgħuna. Malli rawhom Pawlu rat il-ħajr lill-Alla u qawwa qalbu. Meta dħalna Ruma, Pawlu tah il-permess joqgħod għalih b'soldat għassa miegħu. Pawlu dam joqgħod hemm għal sentejn sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' lil dawk kollha li kienu jiġu għandu ixandrilhom is-saltna ta' Alla u jgħallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu ir-rebħa l-leminija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus.
Għannu l-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trombetti, għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Il-mulej għarraf. Alleluja, alleluja, alleluja. Lilek u Alla infaħru, lilek bħala missier nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemma glorjuża tal-Apostli. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Wara li n-nies kielu u xebu, Ġesu minnu fih ġiel lid-dixxipli jitilgħu fuq id-dgħajsa u jmorru qablu ix-xagħat ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dgħajsa kienet diġà nofs fil-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-rieħ kontra tagħhom. Fir-raba sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twerbru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżda minnu fih kellimhom u qalilhom: għamlu l-qalb jiena hu, tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru u qallu: mulej, jekk huwa int ordnali niġeħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dgħajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-rieħ kien qawwi, beża', ħabat jagħreq u beda jgħajjat u jgħid: salvani mulej. Malajr Ġesu mett idu u qabdu. Bniedem ta' fidi żgħira qallu: għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dgħajsa, ir-rieħ waqaf. Dawk li kienu fid-dgħajsa inxteħtu jqimuh u qalulu: tassew int binalla. Il-kelma tal-mulej. Il-qari, il-Vanġelu. Tajjeb niftakru li l-kelma Vanġelu tfisser aħbar tajba, aħbar ta' ferħ. U għalhekk tajjeb infittxu naraw, nistaqsu lilna nfusna imma x'inhi l-aħbar ta' ferħ li l-mulej illum lili irid jagħtini. U l-aħbar ta' ferħ l-mulej irid jagħtini hija dik li qalu l-Apostli. Jew aħjar hija dik il-karba ta' Pietru. Salvani mulej. Id-dgħajsa fl-Iskrittura hija dejjem imxebħa mal-Knisja, mal-ħajja tiegħi u tiegħek. Id-dgħajsa li mhix trid toqgħod fil-port imma trid taqsam kif beda anke l-Vanġelu dalgħodu, trid taqsam għax-xatt ieħor. Ix-xatt ieħor x'inhu? Ix-xatt ieħor mhija xejn għajr is-sema pajjiżna. Il-kol kemm aħna qegħdin f'pellegrinaġġ, fi vjaġġ anke fuq il-baħar biex naslu ix-xatt ieħor għand il-missier. U f'dan il-vjaġġ ikun hemm il-maltemp. Min minna mhux imħabbat f'din id-dinja. Min minna ma ħabbatx wiċċu ma' inkwiet, ma' mart, ma' dbatija. Min jaf kemm il-darba fil-ħajja tagħna aħna nistaqsu u nduru lejn il-mulej imma ngħidulu imma għaliex. Ħadkun it-talba tagħna illum dik it-talba ta' Pietru. L-aktar fil-mumenti taqteħ il-qalb. Salvani mulej. Ejjew nemmnu iva li l-mulej jersaq lejna
jatina jdejh, isalvana u ikunu li jwassalna fid-dar tal-missier. Ejjew ħuti nistqarru flimkien il-fiduċja tagħna falla billi fiduċja bħal Pietru aħna nagħmlu it-talbiet tagħna u ngħidu flimkien salvana mulej. Salvana mulej. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli tkun l-għalliema spiritwali tagħna li fit-taqlib tal-ħajja turina id-dawl tiegħek. Nitolbuk mulej għall-gvernijiet ta' tant pajjiżi għamel li huma jistinkaw biex itaffu id-batija u l-faqar fost il-popli. Nitolbu. Nresqu quddiem għajnejk mulej il-karba, l-uġieħ, il-qtieħ il-qalb ta' ħutna l-morda, tal-familjari li qegħdin iduru bihom. Għatihom il-qawwa u l-għajnuna kollha li huma jeħtieġu ħalli f'qalbhom titnissel il-paċi tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tilqa' fi ħdanek il-mejtin tagħna. Aħna nemmnu l-dawn mhumiex mejtin, imma ħajjin. Daħħalhom int fis-saltna tiegħek ta' dejjem. Nitolbu. Ilqa' missier Qaddis bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu dawn it-talbiet li aħna ressaqnielek. Kompli ixħet il-barkiet tiegħek fuq il-familji kollha tagħna u isma' int it-talb li huma irresqulek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej aħna għaddejja tiegħek nofrulek dawn id-doni biex tatina il-grazzja li nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-verità tiegħek u nżommuha bla mittiefsa kif għaddewlna l-Apostli San Pietru u San Pawl bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom.
nerfu qlubna il-fuq, niżżuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax inti ried li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira infaħruk u ngħidu u intennu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ora tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Fit-talba tagħna s-Salvatur tagħna aħna sejrin induru lejn il-missier u sejrin ngħidulu l-istess talba li jagħmel Pietru illum fl-Evanġelju. Salvana jint mulej, ħadd tiġi fostna is-saltna tiegħek. Din hi s-saltna ta' Alla, saltna ta' salvazzjoni. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jendawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda, ruħitkom ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Għamil mulej li l-poplu tijek iwettaq bil-ħobs tas-sema jifraħ illum bl-Apostli San Pietru u San Pawl li tajtomna biex imexxuna u iħarsuna bi Kristu Siedna. Kiew npoġġu taħt il-mant Tomna Marija lill-familji kollha tagħna u lill-emigranti tagħna. U għalhekk flimkien ngħidu: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Ummal, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.